L-importanza li l-gvern jibqa iffukat fuq il-ħidma tiegħu issa komplet iżdiet minħabba. Il-konfużjoni, l-instabilità li hemm fl-oppożizzjoni, aħna nibqgħu iffukati fuq li nżommu l-pajjiż miex il-qudiem mod b'saħħtu kif qegħdin naraw. Il-problemi tal-oppożizzjoni jibqgħu tal-oppożizzjoni m'għandhom b'ebda mod jimpattaw fuq il-pajjiż, ħolqithom l-oppożizzjoni dawn il-problemi trid tara kif se solvihom.